Il-mammet insabi diżappuntata wara li ġi svelat li l-eks Prim Ministru Joseph Muscat attenda għallaqa bejn il-Prim Ministru Robert Abela u Stewart Healthcare. Net News għal-kummenti tal-President tal-MA Martin Balzan illi fissirna għaliex it-tobba jinsabu imħasba b'dak li seħħ fl-aħħar jiem. Dawn għamlu kontrat. Jew jibnu u jirrispettaw il-kontrat jew jitilqu. Jekk il-kondizzjoni li l-gvern hija jew itihom iżjed flus u jew jitilqu, il-gvern għandu jieħu pożizzjoni li jitilqu. Min-naħa ta' dak li semma fil-gazzetti, l-eks Prim Ministru membru parlamentari mhux ċert jekk kienx qed jirrappreżenta n-nies il-kostitwenti li vvutawlu jew jekk kienx qed jirrappreżenta l-kumpanija. Imma fil-każ li kien qed jirrappreżenta l-kostitwenti, aħna nkunu disappuntati, ġana nasbu li dawk il-flus għandhom jingħataw lill-pazjenti biex jinxtraw il-mediċini u għandhom il-blok li għandu jitla tal-outpatients mhux intuhom 400,000, intuhom il-miljuni kollha li hemm bżonn biex da jitla malajr kemm jista' jkun. Sorsi fiħdan l-uffiċċju tal-Prim Ministru ikkonfermaw il-preżenza ta' Muscat f'din il-laqgħa. Preżenti kien hemm ukoll il-Ministru responsabbli għas-saħħa Chris Fern u l-Kap tas-Servizz Pubbliku Mario Kutajjar. Stewart Healthcare qed imexxu l-isptarijiet sal-Luqa Kerin Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u jidher li l-laqgħa saret għall-Stewart iridu aktar flus mill-Gvern u tibdil fil-kuntratt iffirmat mal-Gvern. Martin Balzan qal li hija ta' sorpriża li Stewart talbu għal aktar flus mit-taxxi tal-poplu wara snin jirċievu il-miljuni mingħajr ma naraw l-ebda investiment infrastrutturali għal kura tal-pazjent. L-editorjal tal-Multa Independent ta' tnejn ukoll jitratta din it-tema li titur fil-fatt jgħid li l-preżenza ta' Joseph Muscat fl-imkien ma' Robert Abela tħalli tanni irreparabbli. Itenni li għalkemm tal-Labor ppruvaw ipinġu lil Muscat jirreżenja fil-Glorja, il-konna nafu li huwa rreżenja għax kien daru mal-ħajt. L-Independent tfakkar li Muscat kien dak li kisser ir-reputazzjoni ta' pajjiżna u l-istess Prim Ministru li fejn kien meħtieġ li jittieħdu deċiżjonijiet drastiċi fuq in-nies ta' madwaru u l-kollass tal-istituzzjonijiet baqa' m'għamel xejn. L-editorjal qal li Malta ma tiflaħx li jsiru aktar żbalji u manuvri bħal dawn għax pajjiżna ma jistax jara reputazzjoni tkompli titkisser.